L-ekonomija b'saħħitha qed twassal għal ħajja aħjar għal familji u negozji u waslet ukoll biex nibtet mill-ġdid il-fiduċja tal-poplu fl-amministrazzjoni. Dan għaliex il-gvern preżenti qatt ma beża jiddeċiedi. Dan kien il-messaġġ f'konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista indirizzata mid-deputat Silvio Xkembri u l-ekonomista Aron Farrugia. Kien innotat kif ġimgħa biss kellna 4 rapporti pożittivi dwar l-andament ekonomiku Malti. Aron Farrugia qal li fil-waqt li numri huma pożittivi u sbieħ l-iktar li qed josdan il-gvern u li dan il-ġid qed iħossuh iċ-ċittadini infushom. Wara fitxu l-IMF, il-Kummissjoni Ewropea stess qalet li t-tkabbir ekonomiku f'Malta se jibqa' iktar qawwi mill-medja Ewropea u anki l-qatt se jibqa' l-iktar baxx. Aron Farrugia spjega kif Malta realtà hija differenti minn pajjiżi oħra. Aħna għandna ekonomija bbażata fuq l-infiq tal-poplu Malti u koll investimenti li qed jagħmlu n-negozji kemm lokali u kemm barranin ġewwa Malta. Minna l-oħra mbagħad il-kontrasti li siru wkoll minn baġitat li ieħor permezz ta' miżuri pożittivi biex dawk illi għadhom mhux iħossu l-ġid fil-pajjiż ikunu jistgħu jħossuh. Semmejna fil-press conference il-housing, jiġifieri n-numru kbir ta' miżuri pożittivi fil-housing, enerġija, imma wkoll il-mod kif ħriġna diversi nies jaħdmu għall-ewwel darba. Kien infakkar ukoll kif Gvern Laburista ħafidu pajjiż fejn il-qatt kien jaqbes